Lil-Kolossin, kapitlu 1 vers 9. Fejn Pawlu jikteb il-dawn l-insara fil-belt ta' Kolossi jgħidulhom minħabba fekk ukoll mill-jum li smajna bikom aħna ma qegħdejniex nitolbu għalikom u nissupplikaw l-Alla sabiex timtlew bit-tarif tar-rida tiegħu f'kull erf u den spiritwali. Ħalli timxu denjament tas-sit, toġbuh f'kull rispett, tagħmlu l-frott f'kull opra tajba u tikbru fil-konoxxenza tal-Alla. Imsaħħin kull seta skont il-potenza glorjuża tiegħu ħalli tiksbu kull perseveranza u paċenzja. Bil-ferħ tirringrazzjaw il-Missier illi kwalifikakom biex tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fit-tawl. Li ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina għas-saltna tal-liben ta' mħabtu li fih għandna l-fidwa il-maħfra tat-tnubiet. Din l-kelma tal-Mulej l-aħwa. Ejju nitolbu. Kull mi jaqra s-sinottiċi Mattew, Mark u Luqa għandu joħroġ impressjonat b'kemm il-darba Ġesu kien jikkonfronta nies possessati mid-demonji. U dan il-fenomenu ma nistawx ninjorawh, ma nistawx nibqgħu għaddejjin. Għana bħalissa din nistudjaw Mattew pass pass u jekk ikollok tgħoddhom aktar minn 60 darba jissemmew dan fejn Ġesu skonġra n-nies maħkuma mill-demonja u demonji f'xi każijiet ukoll. Allura ħanieħdu llum u l-żewġ teħdut li ġejjin kalla jrid u nkonsidraw x'għandna nemmnu, anke x'inniġu biex nikkonsidraw illum il-ġurnata. Jeżistu possedimenti li d-demoni jistgħu jagħmru fin-nies u jaħkmuhom hekk b'mod daqshekk kiefer u jekk kifa x'għandna nagħmlu. Ħanibdew illum billi nikkonsidraw il-fatt li għandna għadu qawwi, però għandna salvatur aqwa. Rridu nżommuha qudiem għajnejna din u nożżuha illi hemm avversarju illi għandu eżerċitu illi jipprova jeqridna b'kull mod possibbli. Frattant aħna nsabu taħt il-ġwenħajn omnipotenti tal-Alla, imħarsin bil-qawwa tiegħu permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar. Hemm żewġ żbalji gravi meta wieħed jikkonsidra x-xitan u d-demonji. L-ewwel żball huwa illi ma temminx fihom. Mil-tajt li dak huma ħrejjef tal-lut fl-antik taf kif u le dak kien qisu mart mentali tal-lum u dawn l-ispirti mnizza li jissemmew. Dak huwa żball enormi għaliex tkun qed tgiddeb l-Iskrittura ma tistax taħrabha. Il-fatt illi Ġesu isemmi kemm il-darba dawn l-ispirti mnizza, spirti maħmuġa, demonji illi hu keċċihom ukoll u libera n-nies minnhom. It-tieni żball gravi huwa meta nemmnu fihom u tant nemmnu fihom illi nfissaw fuqhom. Nibdew naraw demonji wara kull siġra, xitan wara kull kantuniera, u anke fin-nies nibdew ngħidu li dak huwa possessat u dak huwa maħkum. L-estremi u maħżiena. L-Iskrittura iva tgħidilna li Alla ħalaq l-anġil tiegħu, parti minnhom irribellaw kontrih u llum nafuhom bħala demonji u dawn id-demonji ma narawhomx, però ninsabu fi gwerra spiritwali u parti mill-għadu tagħna huwa proprjament dawn l-ispirti ħżiena, spirti seduċenti li jippruvaw ibeduna minn Alla u jagħmlulna l-ħsar. Għandhom it-tattiċi tagħhom, jippreferu li jibqgħu moħbijin, jippreferu kif kull in-nies ma jemmnux fihom, jgħidu ma jeżistux. Allura l-għadu hemmhekk għandu aktar vantaġġ fuqna, għandhom l-iskemi tagħhom, l-istrataġemmi tagħhom. Pawlu pereżempju jgħid li hemm bżonn importanti li aħna naħfru lil xulxin sabiex ma nkunux ivvantaġġjati minn Satana.
Mela, jekk inti ma taħfirx martek jew il-ħaddieħor qed tagħti l-opportunità xetan li qabad difreħ miegħek biex jattakkak. Ma rridux nkunu il-vantaġġjati minn Satana għax aħna maħniex ignoranti dwar l-iskemi tiegħu. Pawlu qed jassumi li kull Kristjan m'għandux ikun ignorant dwar kif ix-xitan jew id-demonji jattakkawna sabiex ovvjament jirrenduna ineffettivi fil-ministeru tagħna. Xitan juża kull tip ta' tattika, l-tattika ta' nofs verità, uża ma' Eva fil-bidunet, u x'vera. Illi għalila li mhux vera tmutu. U vera, fiżikament ma mitux. Imma ġarbu mewt għar li ġew separati minn Alla permezz tad-dnub tagħhom. Jew ukoll jinfluwenzalek ħsibijietek. U tista' tkun vera qrib ta' Ġesu u xorta waħda taqa' taħt il-mira ta' Satana. Darba Pietru prova jikkonvinċi lil Ġesu biex ma jitlax Ġerusalem biex ma jmutx, u Ġesu qallu mur warajja Satana għax inti m'għandekx moħħok l-affarijiet talla ma l-affarijiet tal-bnedmin. Ġesu għaraf illi Pietru dak il-ħin kien influenzat mill-ladu tal-qiegħ. Il-xitan illi ħsibu biex jakkużana, ħajjarna naġixxu b'mod indipendenti minn Alla. Flok ma naħsbu, Alla rida naħsbu, ma mhux biss. Alla rida naħsbu biblikament. Rida naħsbu u niddeċidu fid-dawl tal-Iskrittura. Kemm il-darba x-xitan jipprova jħajjarna, inti għandek moħħ, għandek qalb biżżejjed, iddeċidi għalik, ma għandek għalfejn tikkonsulta l-ħadd. Il-fatt li x-xitan ukoll jiskuraġġina anke bil-persekuzzjoni. Fejn Ġesu jgħidilna meta n-nies iduru kontrikom jgħajrukom ifirru tennew għax ħlaskom kbir fis-smewiet, ix-xitan jipprova xħajjil qed tgħix, qed titlef bibek, kulħadd qed idur kontrik u jiskoraġġik. Dawn it-tattiċi kollha Pawlu qed jgħidilna kunu konxi tagħhom. Il għaliex l-għadu kapaċi jużom kontrina li anke iħajjarna biex ingawdu immedjatament, ingawdu dak li tista' tgawdu bħalissa gawdieħ, dak it-tip ta' mentalità tal-immedjat, il-ġenna mirra, u dak it-tip ta' raġunar illi ikun ta' dannu għalina jekk aħna naċċettawh. Mill-banda l-oħra waqt li nafu li iva ninsabu f'din il-battalja kruċjali, battalja intensa kontra l-għadu, ma rridux nitilfu l-fokus u d-devozzjoni pura tagħna lejn Kristu. Jekk rridu nibqgħu sodi fil-fidi tagħna u kotrana fl-imħabba u fit-tama tagħna, rridu l-attenzjoni ta' ruħna tkun dejjem indawra lejn is-sit eżaltat tagħna li qiegħed fuq l-eminja tal-missier jinterċidi għalina sabiex jipperfezzjona dak li huwa beda fina x-xogħol tal-grazzja tiegħu mibdi fina filwaqt li għaddejjin minn din il-burraxka ħansejħula hekk, kontra l-għadu nibqgħu sodi sa l-aħħar. L-Apostlu Pawlu darba esprima ċertu biża' u ansjetà li kellu għall-insar ta' żmienu. U lill-Korintin qalilhom jiena wisq nibża' li b'xi mod bħalma s-serpent inganna lill-Eva bl-astuzja tiegħu, ix-xitan meta resaq fuq Eva ma resaqx apertament, inqeda b'serpent. Allora naraw il-brikkunaġni tiegħu. Ix-xitan kapaċi inqeda anke b'żewġek jew martek jew uliedek biex iwaqqek bl-eżis tiegħek. Bħalma is-serpent inganna l-Eva bl-astuzja tiegħu, hekk ukoll imħuħkom ikunu żvijati jitilqu lehem ġifieri bis-sinċerità u s-safa tad-devozzjoni tagħkom lejn Kristu. Pawlu qed jgħid isma' Kristjan tal-affarijiet tiegħu, Kristjan tal-prima kwalità huwa wieħed illi l-attenzjoni ta' ruħu, ta' qalbu, tal-kuxjenza tiegħu, tar-rieda tiegħu, tal-emozzjonijiet tiegħu, ta' kull ma għandu huwa iffukat fuq Ġesu. Kristu kollox u f'kollox. Kemm għandna ħabta ninsewa din.
U Pawlu qed jgħid nibża li iva tibdew tiffissaw u tikkonċentraw fuq affarijiet oħra u l-Ġesu tinsewh. Għax jekk jiġi wieħed jippridka Ġesu ieħor li aħna ma pridkajniex, jew tirċievu spiritu differenti li ma rċevejtux, jew vanġelu differenti li ma ċċettajtux, tissaportuh famuż qal. Għandna ħabta aħna il-falsi oġobna. Dak li huwa counterfeit jimpressjonana. U Pawlu qal hemm Ġesu ieħor, spiritu differenti u evanġelu differenti. Mifruxa fil-Kristjaneżmu illum il-ġurnata il-biża tal-Apostlu Pawlu kellu raġun ikun ansjuż, kellu raġun. Il għaliex fil-Kristjaneżmu naraw Ġesu ieħor, Ġesu tal-Mormoni, Ġesu tax-Xhieda ta' Ġehovah, Ġesu fl-Ewkaristija. Naraw vanġelu differenti, il-vanġelu tal-prosperità, il-vanġelu tal-opri tajba. X'tajjeb, għaliex għal m'għandux jisalvak jekk inti tagħmel ħiltek. Dak ir-raġunar fals tax-xitan. Kajjin u għalija. Kajjin, meta kien jaf li Alla jilqa offerta tad-demm. Frattant Kajjin għamel fattieħ. Da kollu huwa fil-arsenal illi il-xitan kapaċi juża kontra tagħna. L-ara attakki tax-xitan mhumiex fuq ġisimna. Iva, nafu, ix-xitan attakka lil Ġob u ħallilu ħajtu tperper fuq ħajta vera, ħadlu kollox, u storja ta' bilħa impressjonanti b'dik l-afflizzjoni l-mart, kapaċi wkoll jippersegwitana, imma l-ar assalti tal-għadu tagħna huwa fuq ruħna bil-gideb tiegħu. U kultant, anzi spiss, il-gideb tiegħu huwa fin. Ma tarfux. U ninduna kemm huwa fin meta naqra ċertu posts tagħkom fuq il-social media illi mintomx kapaċi tiddixxernu biżejjed biex taraw x'qegħdin tisselfu minn ħadd ieħor biex tirreklamawh lil ħadd ieħor. Kemm huwa ħajjien, kemm huwa brikkun l-għadu tagħna. Irridu nqumu min-nas, irridu nifmu illi x-xitan irrid moħħna. Irrid jikkontrollana il-moħħna bil-gideb tiegħu, bid-dottrina mawġa tiegħu, illi nifissaw fuq ċerta dottrina biblika, ma tant nifissaw fuqha ninsew kollox, ninsew il-bqija tal-Bibja. Ħażin, l-ar ħaġa sta tagħmel. Jew li naċċettaw dottrina antibiblika. Dottrina li toħodha kontra l-Iskrittura. Dottrina tal-Purgatorju, per eżempju, li darba ħaddanna, u x'vera. Li aħna mmorru biex impattu għal nubietna fil-battijiet tal-Purgatorju. Meta nafu li Kristu għalna maħfra sħiħa bil-sofferenzi tiegħu innifsu. Jew dottrina li hija lil mill-Bibja. Li titlob il-Marija mhix fil-Bibja, li Marija li tissemma bru l-ġisem mhix fil-Bibja. U kemm hawn nies li jibilgħu il-liska bis-sunnara b'kollox vera. Il-gwerra li nsabu fija hija gwerra reali. L-Apokalissi jgħidulna illi Satana mhux biss għandu d-dbib illi persegwita u joqtol l-insara imma għandu wkoll il-profeta fals. It-tieni d-dbib li tla mill-art illi jitkellem bħal ħaruf. Jitkellem mellisi. Jitkellem sabiħ. Jiġini f'moħħi il-Papa fil-Vatikan. Wieħed mill-dawn il-famużi li diskorsu kollu zokkor, kollu ħelu. Ma qattil. Din il-maħabba l-apostasija tagħna l-bnedmin Alla l-ħalaqna biex ingawduh. Ħalaqna biex nkunu reċipjenti tal-barkiet tiegħu. U frattant tajnieh darna biex blajna il-gidba tax-xita vera illi aħna nkunu allat bħalu. Għalhekk ma jridkomx tiklu bis-siġra. Għax dak tiklu ssiru allat bħalu. Ġgidba fina.
preferejna l-gidba ta' Satana u allura llum Satana qed jeżerċita ħakma despotika fuq l-umanità. L-umanità mill-bidu sal-lum għada umanità illi qiegħda soffri minn tirranija satanika. Pawlu jgħid imqar jekk l-Evanġelju tagħna huwa moti. Meta tisma' l-Evanġelju tant sabiħ, tant joħta lina, huwa propjament dak li għandna bżonn. Ħadd jaqgħod Alla mal qed joffrilna l-maħfra. Vera? U dal-Evanġelju huwa mxandar u n-nies jagħmlu jaħarbu minnu. Jaħarbu minnu. Imma jekk l-Evanġelju tagħna huwa moti biss għal dawk li qed jintilfu. Għalfejn ma jiċċettax l-Evanġelju għax fil-każ tagħhom l-Alla ta' żmien Satana ġifieri emilhom moħħhom. Ara x'qawwa għandu li jami l-moħħ tal-bnedmin. Alla tagħna moħħ biex nirraġunaw, moħħ biex nifhmu u Satana jagħmih. Ema moħħ il-miskredenti sabiex ma jiddix fuqhom it-tidwil tal-Evanġelju tal-glorja ta' Kristu li huwa l-immaġni tagħna. L-umanità tinsab taħt it-tirranija tax-xitan. Jaqblilna nemnuha il-fatt, pereżempju, il-bniedem mitluf x'irid iżjed? X'irid iżjed li jkun kuntent u jgħix fil-paċi, vera? Għandi abatimi ftit dinja, semmilix mewt, semmix bħalissa tingawdi bħalissa fil-paċi. Vera l-ġnus tad-dinja u flok ma igawdu l-paċi inkollu jġidu bejnietom. Għami jekk bħalissa qegħdin nesperjenzaw xi ħaġa vera redikola hija l-gwerra tal-Ukranja. Ir-Russja illi għandha art bix-xaba kemm trid u trid ukoll titħof dal-pajjiż ġirien tagħha. ċertu bla sens. Tafu min qiegħed jistiga il-ġnus tad-dinja biex jiggwerraw kontra xulxin? Ix-xitan. Mur aqra l-Apokalissi u tkun taf. Illi jistigom jeċċitom għal-gwerra. Ara x'qawwa għandu ix-xitan. L-umanità tinsab taħt it-tirranija tax-xitan. Ġwanni fit-tmiem l-ewwel ittra tiegħu jgħid nafu li aħna talla, nafu li aħna minn Alla u d-dinja kollha qiegħda fil-ħażin. Il-ħażin huwa referenza għax-xitan. Isa l-umanità qiegħda f'bennina, ix-xitan qed ibennina u jraqqadha u jżomma taħt il-ħakma tiegħu. Appuntu għalhekk meta Ġesu der lil Sawl ta' Tarsu meta kien sejjer f'Damasku u appuntaħ bħala appostu tiegħu, qallu jħan nibatek ħalli tiftilhom għajnejhom lin-nies. Ħalli tiftilhom għajnejhom biex iduru mid-dlam għad-dawl u mid-dominju ta' Satana lejn Alla. Ġesu qed jgħid li n-nies li mhux konvertiti, in-nies li mhux saltnatu huma taħt id-dominju jew ma taħt il-ħakma tirranika ta' Satana. Imma kapaċi biex itawwarhom lejn Alla ħalli jirċievu l-maħfra tad-nubiet u post fost dawk imqazzin bil-fidi fija. Din hija prattikament x'qed jiġri f'did-dinja. Ix-xitan għandu l-umanità taħt il-ħakma tiegħu u Alla qiegħed jerġa' jirrikjama lih innifsu nies illi hu jrid isalvhom permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu. Ix-xitan huwa reali, huwa spiritu ribelluż kontra Alla. Kien maħluq tajjeb, però huwa misteru da kif anġlu li ħalaq tajjeb u qaddis ġie f'moħħu biex jirribella kontra Alla. U dan l-għadu qalil huwa ppreżentat fil-Bibja bħala serb għal ħjien, għal brikkunaġni tiegħu. Bħala ljun biex jirreferina għal kattiverija tiegħu, kemm kapaċi jkun feroċi kontrina, bħala dragun għal waħx tiegħu, bħala tentatur illi huwa seduċenti, joffrilek xi ħaġa, tifhem fl-aħħar qatt ma tirbaħ. Bħala l-giddieb, Ġesu jsejħlu giddieb u qattil mill-bidu. Dak li tifhem l-umanità, dak li tifhem li kien nifsek. Ninsabu aħna ħlejja bnedmin illi ħadnija kontra Alla għax preferejna l-gidba tax-xitan. U akkużatur, huwa avversarju tagħna, huwa ingannatur, ma traħt jingannak. Ma tindunax inti. Tibqa' għaddej
bħalli kieku xejn ma ġara, però frattant inti ovvjament preferejt il-kitba. Huwa wkoll preżentat bħala anġlu tad-dawl. Tattika komuni tiegħu li jinqeda bir-reliġjon u l-moralità, jipperswadi lin-nies li prattikament jekk tgħix tajjeb, għamel l-almu tiegħek, l-aħjar tiegħek, tifhem. U kollox ikun sew fl-aħħar. Salvazzjoni bl-opri tagħna. X'kitba. U għal-għadu talla, u allura u għal-għadu tagħna l-bnedmin għax aħna maħluqin fi xbija talla. Frattant, hemm tama. Il-għaliex l-iben talla, Ġesu Kristu, invada t-territorju illi Satana issa qed jikklejmja għalih innifsu. Fatti fil-tiġrib tiegħu lil Ġesu fid-deżert, waħda mit-tiġribit tiegħu qallu jekk inti tinxteħed ta' durani, qed irhom tas-saltni kollha tad-dinja nagħtihomlok. Għax li kienu mogħtija. Ix-xitan jikklejmja d-dinja għalih innifsu. Hija klejm falsa, id-dinja hija talla, Alla jirrikjama għalih innifsu, però issa ix-xitan falsament qiegħed jikklejmja d-dinja għalih innifsu. Frattant Ġesu ġie fid-dinja biex rażnu, jorbtu u jaħtaflu l-possedimenti tiegħu li hu nnifsu seraq. Mark 3 Ġesu jgħid imma ħadd ma jista' jidħol fid-dar tar-raġel b'saħħtu ħalli jaħtaflu ġidu jekk hemm il-darba l-ewwel ma jorbotx lir-raġel b'saħħtu u imbagħad se jissakkeġġjalu daru. Minnu r-raġel b'saħħtu x-xitan. Ġesu ġie bħala l-omnipotenti biex jorbot lil dan il-tiran, jorbtu, jillimitaħ ġifieri fil-qawwa tiegħu sabiex imbagħad Ġesu jissakkeġġjalu il-possedimenti tiegħu. Ġifieri Ġesu illibera l-fidili tiegħu mid-dominju kiefer tax-xitan. Palma rajna hawnhekk l-Apostlu Pawlu. Meta fakkarna propjament x'ingawdu aħna bħala li talla, il-fatt illi Ġesu ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina għas-saltna tal-iben ta' mħabtu. Li fiħanna l-fidwa il-maħfra tad-dubiet. M'għadniex fid-dlam. Ma jfissirx illi kull dettall li nemmnu huwa korrett, ma jfissirx illi l-ħajja tagħna hija totalment mingħajr dnub. Frattant Ġesu diġà ħelisna, illiberana. U stess jgħid illi jekk liben jagħmilkom ħelsin tkunu ta' bilħaq ħelsin. Ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina għas-saltna tal-liben ta' mħabtu. Il-rebħa deċiżiva kontra l-avversarju hija diġà mirbuħa. U din ridkom tifhmu. Ir-rebħa hija diġà tagħna. Minħabba il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Ir-rebħa hija diġà ta' dawk kollha li huma tiegħu. Ftit tard fl-istess ittra lill-Kolossin, Pawlu jgħid illi Ġesu ikkanċella r-rekordju tad-dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi li kienu ostili għalina. Warbu minn nofs billi samru mas-salib u wara li żarma l-ħakkiema u l-awtoritajiet, referenza għad-demonji, żarmhom lill-ħakkiema u l-awtoritajiet. Għamel spettaklu pubbliku bihom billi trionfa fuqhom bih. Bis-salib aħna ninsabu vittorjużi fuq din l-armata tal-eżerċitu tad-dlam, diġà ninsabu fil-favur tal-Alla bil-maħfra tad-dnubiet, u allura dawk li huma maħtura għas-salvazzjoni ma jistgħux jinżammu taħt il-granfi tax-xitan. Ix-xitan f'dak il-każ huwa marbut u Ġesu jisraqlu dawn in-nies li huwa vittimizza għalih innifsu. Darba meta Ġesu kien wasal biex imut, jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna, kif Ġerusalem u kien hemm xi Griegi li saqsew għalih u xtaqgħu jarawh. U marru fuq Filippu u qalu nixtiequ naraw il-Ġesu. U Filippu mar ma' dixxipli ieħor qalu Ġesu u Ġesu f'dak il-ħin kif hemm nies pagani li qegħdin isaqsu għalih. Ġesu beda hemmhekk qisu ġie konxju illi il-frott
il-profit, il-gwadan kbir li kellu seħ bil-mewt u l-irxox tiegħu. Ġie qudiemu. U jgħid jekk il-ħabba tal-qamħ taqa' fl-art u tmut tagħti ħafna frott. Palli kieku kien dawn l-irġiel li kienu qegħdin isaqsu għalih Ġesu rom bħala l-ewwel frott li kellu jikseb għalih innifsu. Mbagħad fit wara qal issa għall-ġudizzju ta' d-dinja. Issa l-ħakkiem ta' d-dinja se jinxteħed il-barra. Il-ħakkiem ta' d-dinja, ix-xitan, Ġesu kien wasal biex ikkaċċi qalftu l-barra. Tgħidli ma' x-xitan għadu mal-qifa. Pietru jgħid li x-xitan bħal il-ljun, igargar il-ljun feroċi, qed ifittex il-min jiddevora biex jibilaw. Frattant, ir-rebħa hija diġà tagħna. Diġà tagħna. U jien jekk nitolla mill-art, referenza għat-tislib tiegħu. Jekk nitolla mill-art, se niġbed lil kulħadd lejha nnifsi. Ovvjament kulħadd huma dawk lil missier tagħ biex ikunu salvati. Se niġbed il kulħadd lejha nnifsi. U da qalu biex jindika bliema tip ta' mewt kellu jmut. Ġifieri, Ġesu rebaħ lix-xitan bil-sakrifiċċju tiegħu nnifsu u bl-irxoxt glorjuż tiegħu. Kristu introduċa saltna ta' ġustizzja. F'dinja illi l-profeti ddeskrivewa bħala dinja illi n-nies kienu qegħdin jgħixu fit-tlam mingħajr tama. Issa serna id-dawl. Ġesu ġab id-dawl, ġab saltna ta' ġustizzja u wieħed mis-sinjali tiegħu illi dan huwa veru huwa proprjament illi Ġesu kien jiskonġri lin-nies vittimizzati mid-demonji. L-iskonġrimenti tiegħu. Fatti Ġesu jekk naqraw il-Vanġeli nifhmu illi beda jsir famuż biex ngħidu hekk. Appuntu bil-suċċess li kellu illi b'kelma waħda kien jillibera lin-nies mill-ħakma tad-demonji. Luqa 11 vers 20 jgħid jekk jien bis-seba' talla nixħet il-barra d-demonji mela saltna talla ġiet fuqkom. Ġesu faċilment kien ikaċċihom id-demon, faċilment. Mingħajr ebda teatrini, mingħajr ebda formuli speċjali, b'kelma waħda. U immedjatament il-bniedem kien ikun illiberat minn dawn il-demonji. Il-konkwista ta' Ġesu fuq Satana, Ġesu nnifsu ħabbara minn qabel. Meta ġew lura it-72, li kien bagħathom 2-2 biex ixandru s-saltna talla. U fejqu l-morda u jkeċċu d-demonji. Dawn irritornaw bil-ferħu għallulu sit. Saħansitra d-demonji jissottomettu ruħna, jissottomettu għalina fismek. U għalilhom rajt il-Satana jaqa' mis-sema bħal berqa. Id-disfatta tax-xitan hija ċertissima. Daqs kemm hu ċert li Ġesu qam minn bell-imwiet hekk ukoll ir-rebħa tagħna fuq Satana hija wkoll iżgurata. Ara, jiena tajtkom l-awtorità tirfsu fuq is-serpenti u l-iskorpjuni u fuq is-seta kollha tal-għadu u xejn mhux se jwaġġakom. Madankollu tifirħux b'dan illi l-ispirti jissottomettu ruhkom, jissottomettu għalikom, imma ifirħu illi ismijietkom huma miktuba fis-smawiet. Għax għandna ħabtaħ li aħna nibdew niftaħru b'kemm għandna qawwa u b'kemm għandna seta. Ġesu qalilhom le aktarx, ifirħu. Illi minn qabel it-tissis tad-dinja Alla kien jaf bikom, ħabkom u issa intom tinsabu fis-saltna tiegħu. Ismijietkom huma miktuba fis-smawiet. Irridu nifhmu illi Satana huwa marbut, huwa illimitat u bis-sentenza tal-kundanna fuq. Fil-ħidma tiegħu l-Ispiritu Santu jikkonvinċi lid-dinja, hekk qal Ġesu, li se jikkonvinċi lid-dinja rigward il-ġudizzju għax il-ħakkiem ta' d-dinja huwa ġudikat. Il-ħakkiem ta' d-dinja Satana huwa iġġudikat. Diġà. Kristu ġie biex jiddistruġġi biex jeqret ix-xogħlijiet tax-xitan. Hekk jgħidilna Ġwanni fl-ittra tiegħu, kapitlu 3 vers 8, mi jipprattika d-dnub u mix-xitan, għax ix-xitan ilu jidneb sa mill-bidu. Għax għal din raġuni bin Alla kien manifestat jew der sabiex jeqret ix-xogħlijiet tax-xitan.
biex jeqred l-idolatrija, l-immoralità, il-ħażen, il-gideb, l-lejra, is-supervja, kwalunkwe opri ta' dlam Ġesu ġie biex jeqridhom. Satana huwa tellif. Huwa tellif. Satana jaf li huwa tellif. Littra l-Ebrej, kapitlu 2, vers 14, jgħidilna li ġala darba mela t-tfal aħna għandhom sem mid-dem u mill-laħam, aħna bnedmin, Ġesu innifsu wkoll b'mod simili issieħeb fl-istess wejja, ġifieri assuma lih innifsu l-umanità bħal tagħna. Sabiex permezz tal-mewt jeqret il dak li għandu l-potenza tal-mewt, ġo x-xitan, u jillibera lil dawk li bil-biża tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. Appuntu Kristjan illi jaf x'inhuwa il-patrimonju tiegħu, jaf il-barkiet illi Alla id-depożita fih. Kristjan ta' dat-tip ma jibżax mill-mewt fiżika. Ma jibżax mill-mewt fiżika huwa liberat minna għax huwa liberat minn dak li għandu l-potenza tal-mewt, ċoħe ix-xitan. Il-xitan, il-Bibja tgħidilna li bħalissa huwa mgħaddab, huwa feroċjat, huwa inkorlat, huwa disprat. Ħanajdu hekk. Il għaliex jaf illi ftit ħin biss fadallu. Ftit ħin biss fadallu. Meta ngħid imma u dinja ta' ħażen. Ħażen. Ftakar illi d-dinja preżenti se tgħaddi l-hemm. U Alla se joħloq għajdu intom smew iġ-ġodda u għar ġdida li fihom tagħmel il-ġustizzja għal dejjem ta' dejjem. Ix-xitan huwa tellif. Bħal dak il-kriminal fil-qorti illi nġibet l-evidenza kontra tiegħu, li mħallef sema l-xhieda u qata s-sentenza kontrih. Ikkundannah, issa meta jisma' is-sentenza tal-kundanna huwa kkundannat. U minn hemmhekk mill-qorti jittieħed il-ħabs. Waqt li qed jittieħed mill-qorti għal-ħabs jista' jitkellem pastas, jista' jagħti bis-sieq, jista' jobżoq il-pulizija li qegħdin jista' jagħmel li jrid u afferoċjat, għal xi afferoċjat għax jaf id-destin tiegħu fil-ħabs. U x-xitan jaf illi semu se jkun fl-għadira tan-nar li taħraq bil-kubrit għal dejjem ta' dejjem. Ix-xitan huwa ix-xitan jiffastidjana u jagħmel minn kollox biex jagħmlilna ħsara għax jaf illi qed qiegħed ingaġġat fi gwerra illi diġà tilef. Il-kriminal jista' jissara u jipprova jirreżisti imma impossibbli illi jaħrab. Aħna ħobbu nirreferu għax-xitan bħala kelb marbut biċ-ċinga. U ċ-ċinga tinsab fit Alla omnipotenti. Ara ma naħsbux illi d-dinja hija x-xitan u Alla u ma nafux ma ħajirbaħ. Dik hija idea falsa, ngħidulha dualizmu, palli kieku għandek il-ħażen u t-tajjeb il-ħin kollu f'konflitt u ma nafux se jiġri. Lo nafu se jiġri. Nafu. La darba Ġesu għamel bellimwiet. Ix-xitan huwa disfattist. Ix-xitan huwa tellif u ma jista' jagħmel xejn ħlief bil-permess ta' Alla is-sovran. Qabel ma mess lil Ġob kellu jitlob permess minn Alla. Vera? Lo biex joħodlu il-proprjetà tiegħu, mbagħad il-familtu imbagħad is-saħħa ta' ġismu. Imma x-xitan huwa marbut. Għalhekk ma nix nibżgħu mix-xitan, imma rridu noħduh bis-serjetà. U għadu mirbuħ, imma rridu noħduh bis-serjetà għaliex il-sentenza fuq għadha mhijiex esegwita. Fakru xettilkom fil-bidu. Ix-xitan huwa għadu qawwi, imma s-Salvatur tagħna huwa aqwa minnu. Aqwa minnu.
forsi ma kif inhu megħlub ix-xitan meta hawn ħafna u ħafna ħażen fid-dinja huwa tant effettiv, iżomm il-ġnus f'reliġjonijiet folot vera. Kif inhuwa megħlub? It-tweġiba hija illi r-rebħa tal-irxoxt ta' Ġesu hija deċiżiva u definittiva. Iżda għad iridu nitlu fit-gawdija sħiħa tagħha. Dak li ġara fuq il-Golgota issa qed nistennew il-konsegwenza tiegħu. Ġesu ġie l-ewwel darba, se jiġi għat-tieni darba biex jagħmel il-ġudizzju. Nistgħu nġibu l-eżempju ta' ġili smajtu l-ewwel taraw sajjetta. Tixel l-kamra, vera, waqt mal-tempata, taraw sajjetta. X'tistennew wara ftit? Ir-rada. Ir-rada ġili ddum ma tismagħha. Però frattant huwa fatt illi r-rada u s-sajjetta jiġru flimkien. Jiġu flimkien. Id-dawl peress li vjaġġa b'veloċità kbira ħafna, narawh mill-ewwel aħna. Imma l-ħoss idum biex jivvjaġġa. Wara nisimgħu wara. Imma Ġesu meta miet fuq is-salib, hemmhekk iġġudika ħax-xitan. Dik hija s-sajjetta. Aħna qed nisimgħu ġejja r-rada. Imma t-tnejn ġraw fl-istess ħin. Ġesu għalhekk qal illi il-ħakkiem ta' id-dinja jinxteħet il-barra. Jinxteħet il-barra. Robert Haldane jgħid hemm żewġ vittorji x'inkisbu fuq Satana. Bl-ewwel miġġija ta' Kristu rasu kienet misħuqa taħt saqajn is-sultan ta' Slaten. Bit-tieni miġġija tiegħu il-bqija ta' ġismu se jkun maqfeċ taħt saqajn il-fidili. Għandna fuq Satana m'għandux ġisem wa spirtu. Imma nieħdu l-idea. Pawlu fir-Rumani 16 jgħidilna illi Alla taslim għad jisħaq lil Satana taħt riġlejkom. Taħt riġlejkom. Alla qed isaħibna miegħu. Qed isaħibna miegħu biex aħna nkunu vittorjużi miegħu fuq dal-għadu għalil tagħna. Ix-xitan huwa l-jun feroċi, però jaf x'inhuwa t-tmiem tiegħu. Il-kif tar-rebħa tagħna fuqu, kif ħanirbħu x-xitan? Rivelazzjoni 12 vers 9 jgħidilna illi x-xitan intefa' il-barra, dak id-dragun il-kbir, is-serpent l-antik imsejħ ix-xitan u Satana li qarraq bid-dinja kollha intefa' l-barra l-art u l-anġli tiegħu intefgħu il-barra miegħu. U smajt leħenoli fis-sema jgħid issa ġiet is-salvazzjoni u s-seta u s-saltna tal-latana u l-awtorità tal-Kristu tiegħu għax intefa' l-barra l-akkużatur ta' ħutna li jakkużhom naru lejl quddiem all-latana. U huma elbuh. Ix-xitan jakkużana quddiem Alla u aħna nelbuh kif jista' jkun. B'xiex nelbuh? Nelbuh bid-demm tal-ħaruf. L-appell tagħna quddiem Alla huwa s-sakrifiċċju li seħħ fuq il-Golgota. Sakrifiċċju favur tagħna biex aħna niġu maħfura, ġustifikati bid-demm ta' Kristu. Elbuh bid-demm tal-ħaruf u bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom. Li nibqgħu nxandru l-Vanġelu, ngħaddu l-Vanġelu l ħadd ieħor sabiex huma wkoll jiksbu l-libertà illi ngawdu aħna llum il-ġurnata. Elbuh bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom għax ma ħabbewx ħajjithom imqar sal-mewt minħabba fek tennew smewiet u intom li tagħmlu fihom. Għax gwaja għall-art u l-baħar għax ix-xitan niżel għandkom għandu għadab jew għandu rabja kbira billi jaf illi ftit żmien fatallu. Allura aħwa ejjew nissapportu. Ejjew nipperseveraw f'dil battalja tiċċedix ftit żmien oħra fatallu. U ħajkun hemm sliem universali. Il-prinċep ta' sliem huwa ir-rebbieħ. Luteru fi żmienu il-battalji li ġġielet kontra dottrina falsa, kontra l-immoralità, kontra kull tip ta' għadu. Waħda mill-linnijiet famużi tiegħu, Fortizza Soda Latana. Kiteb f'ħilitna ma stajniex nafdaw, għax kieku telf fid-dmietna. Qudiemna l-bniedem ġust naraw magħżul minn Alla għalina. Tistaqsi dan minnu?
ħadd ħlief Kristu Ġesu, ismu sit il-qtajiet l-istess minn żmien għal żmien u jirbaħ il-battalja. Ġesu jirbaħha f'isimna, għalina, għal-ġid tagħna. Aħna mseħbin miegħu, f'unjoni miegħu permezz tal-fidi, nafdaw fih u il-kap tal-eżerċit tal-mulej huwa Ġesu illi jeleb il-ladu tagħna. Għad li b'demonji mdawrin ikompli jgħid. Jeddu li jirrovinawna ma nibżaw qatt. Għax Alla jrid li jeleb permezz tagħna. Permezz tad-djufija tagħna Alla se jeleb. Prinċep id-dlam waħħax f'riġleħ ma naqgħux baxx. Tagħtix każ. Sot widnejk, aħrab għal dak it-tfesfis biex tikkommetti d-dnub, biex tikkomprometti ruħek, biex tajdik il-gidba biex tagħti xturek. Friġlejh ma naqgħux baxx, ħan issapportu iltu id-destin tiegħu huwa żgur għax kelma minn fommu ixxejnu. Kelma minn fomm Ġesu ixxejnu lix-xitan. U dik naraw fil-Vanġeli. Ġesu jiltaqa' ma' nies imxajtnin, maħkuma mid-demonji u b'kelma waħda kien ikaċċihom. Aktar quddiem se naraw dwar dawn l-iskonġrimenti ta' Ġesu u għadhom xi jiġru llum u jekk jiġru x'għandna nagħmlu, però irridu nżommu dan li smajna llum quddiem għajnejna. Aħna ninsabu fuq in-naħa rebbieħa. La darba Ġesu rebaħ, aħna rebbiħin miegħu. Anzi, aħna aktar minn konkwistaturi permezz ta' Kristu illi ħabna. Minn dak l-stand tal-vittorja niġġieldu l-battalja konvinti, ċerti illi r-rebħa hija tagħna f'isem Ġesu Kristu. Amen.